Kurt Farrugia għandu rapport sħiħ tal-inkjesta Grant imsakkar fl-uffiċċju tiegħu u qed jgħid illi qatt ma ddiskutih mal-kap tiegħu Keith Schembri. Dan xedu l-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern fil-Qorti Kostituzzjonali fil-kawża li feta l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kontra l-Avukat Ġenerali. Kurt Farrugia li qal illi kellu aċċess għar-rapport sħiħ ara biċċiet minnhom imma għal darba darbtejn tlieta jgħid illi dan ir-rapport li kien fundamentali pereżempju għal Keith Schembri li jiġi il-boss tiegħu, illi għal Keith Schembri kien fundamentali dan ir-rapport, illi għal xhur kien qed jistenna l-eżitu ta' dan ir-rapport u jgħid bil-ġurament għal darba tnejn tlieta li dan ir-rapport u l-kontenut tiegħu ma talabux Keith Schembri, ma taħx lil Keith Schembri, ma ddiskutihx ma' Keith Schembri. Taħ ġurament Kurt Farrugia ċaħat li xi darba minn dun għalqet l-inkjesta dwar Grant tkellem jew iddiskuta l-kontenut tar-rapport sħiħ ma' Chief of Staff tal-Prim Ministru li bħalu għandu uffiċċju f'Kastilja u li jiġi wkoll is-superjur tiegħu. L-isem ta' Schembri jidher fil-konklużjonijiet ta' dan ir-rapport. Farrugia qal li l-Prim Ministru għaddilu l-kopja tiegħu tal-inkjesta u konferma li l-Avukat tal-Prim Ministru Pawlu Lija u l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici għandhom kopja wkoll. Kurt Farrugia qal li jużam il-kopji tal-Prim Ministru u għada sal-lum imsakra fl-uffiċċju tiegħu. Illum xed Kurt Farrugia. Kurt Farrugia illi qal li konferma illi kellu kopja sħiħa tar-rapport. Kurt Farrugia li huwa l-persuna u spjegalna u stess illi jieħu ħsieb il-messaġġ politiku u qala 3 darbiet il-messaġġ politiku tal-Gvern ta' Kastilja tal-Prim Ministru. Il-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern qal li huma pubblikax l-inkjesta minkejja li Prim Ministru kien stqarr qabel ma tlestit l-inkjesta li kien se jkun qed jippubblika r-rapport sħiħ. Mistoqsi ma' min kien iddiskuta l-konklużjonijiet tar-rapport immedjatament wara li ħarġu, Farrugia qal li kien iddiskuta ma' ħafna nies u ma setax jiftakar ma' min. U qal li anke ma' min kien qed jarma s-sistema tas-sound kien tkellem dwar l-inkjesta. Mistoqsi dwar ir-rwol tiegħu bħala kap tal-komunikazzjoni, Kurt Farrugia qal li hu jwassal il-messaġġ politiku tal-Gvern. Il-kawża tkompli tinstema' quddiem l-imħallef Robert Manġon nhar it-Tnejn 10 ta' Diċembru fl-10 ta' filgħodu.